Inawgurat mill-President Miriam Spiteri De Bono il-Kulleġġ Mediterranju tal-Isport li fih l-istudenti atleti jistgħu jżewġu t-taħriġ akademiku ma' dak sportiv. Għażilt din l-iskola biex kemm f'ħajti bħala studenta u kemm f'ħajti bħala atleta nkun nista' neċċellenza fit-tnejn. Jiena rrid nagħmel l-isports waqt li nista' nittgħallem u nista' nittrejni iktar ħalli nipprepara l-barra l-Malta jew ġo Malta wkoll. L-istudenti Giulia Borċ li tipprattika li Burdjar u Ben Camilleri li jipprattika l-karate kienu fost l-ewwel studenti atleti li fit-30 ta' Settembru li għadda bdew jattendu il-Kulleġġ Mediterranju tal-Isport. 95 student u studenta bħalissa qed jitħarġu f'dan il-kulleġġ li joffri edukazzjoni mill-ewwel sena tas-sekondarja sat-tieni sena tas-sixth form. Il-kap eżekuttiv tal-kulleġġ Charlo Bonnici spjega li l-kulleġġ żviluppat fuq l-art tal-Ġiswiti f'Birkirkara jinkludi firxa wiesa ta' faċilitajiet moderni għal diversi disċiplini sportivi. Aħna minna ftehim fit-tul magħhom biex inkunu nistgħu nagħmlu rinnovament ta' diversi facilities li kien hemm qabel bħal padiljon, pereżempju l-fitness center u l-kantin, però wkoll nibnu oħrajn ġodda bħal pixxina ta' 25 metru bħal dan iċ-ċentru li huwa Performance Science Center li huwa uniku wkoll f'pajjiżna. Il-kulleġġ sar b'investiment ta' aktar minn 11 miljun euro mill-Grupp Vassallo. Il-kap eżekuttiv tal-Grupp Vassallo, Pio Vassallo, innota li l-kulleġġ jinkludi wkoll akkomodazzjoni ta' mitsodda għal studenti u timijiet Maltin u barranin li jużaw il-faċilitajiet għal kampijiet ta' taħriġ fost oħrajn. Ir-rettur tal-kulleġġ San Luigi, Father Jimmy Bartolo, irrimarka li żewġ karatteristiċi ta' dan il-proġett huma r-reċiproċità bejn iż-żewġ kulleġġi edukattivi u l-promozzjoni tal-isport f'Malta. Tal-istess fema il-Ministru għall-Edukazzjoni u Sport Clifton Grima li qal li dan l-investiment mill-privat jidħol kexxun mal-Istrateġija Nazzjonali tal-Isport u dik tal-edukazzjoni li fiċ-ċentru tagħhom hemm il-persuna. Il-President Miriam Spiteri De Bono fisred dan il-kulleġġ bħala żvilupp importanti fis-sistema edukattiva. Ħeġġet lill-edukaturi u lill-ġenituri biex ħeġġu liż-żgħażagħ ikunu determinati u jisfidaw l-ostakli tal-ħajja.